get. This is what you want. This is what you get. This is what you want. Big Cam Rowling. Seahawks 17 minuta ta' filgħodu. Imma jemmix. Mela, jina għodil persuna unek, kena nafu xuxin iktar minn 15 sena. U dal għattur, u jien l-għattur. U għad 15 sena maħdinna flimkien, issa fl-axħar kif biex nsebin. Għedda maħna flimkien. U tortu rajtu sal-axħar. Għalla qas li babi fiet jittortu rani, u għalla għahjar mill-li l-għadu. Xie t-dik ta' minn ħajja. Sorry, Eisu? 20. Il-powder jow jow ġit22.